Alex u jiena transgender. X'inhu transgender? Fil-każ tiegħi jiena raġel f'ġisem ta' mara. Il-ħajja li qatt ma kienet faċli. Mena ta' żgħira kont naf li jiena differenti. Ta' 9 snin biss lill-omm u lill-missieri għattilhom ċaru tont. Li jiena nħossni tifel f'ġisem ta' tifla u dawn m'emmnunix. Ta' 13 bdejt ngħid lil xi ftit minn sħabi. Imma dawn qatt ma rridu jemnuni u bdew jgħaduni għażofjet. U tistgħu timmaġinaw l-ammont ta' bullying li jien esperjenzajt. Sempliċement biex imur il-bank naħsibha darbtejn minħabba li rrid nur il-famuża ID. Jaraw raġel qudiemhom imma isem ta' mara. Nies bħali jiġu ħafna iktar diskriminati minn ħaddieħor, sempliċement għax differenti. At the end of the day jien bħalkom. Tad-demm u l-laħam u nixtieq ikolli drittijiet bħal ħaddieħor. Għax dan huwa l-partit li jiena nemmen fih. Nispera li ma taħsbux li jiena biss jimpurtani minn issues tal-LGBTI. Jiena jinteressani l-ekonomija, il-business u s-serħan tal-moħħ. Hemm bżonn li l-Partit Nazzjonalista jkompli jġeddet u jissaħħaħ biex ikun oppożizzjoni tajba u gvern aħjar fil-futur.